Il-problemi għall-infermiera jibqgħu jippersistu bil-gvern mu jagħmel xejn biex jgħinhom li fli jsiru laqat li mhumiex qed iħallu frott. L-Unjen tal-Infermiera u l-Qwiebel l-MUMN talbet laqa mal-Prim Ministru Joseph Muscat u mal-Ministru tas-Saħħa Chris Fearne fejn insistew fuq azzjonijiet immedjati. Dan hekk kif għaddew ix-xhur u baqa' ma sar xejn dwar diversi kwistjonijiet. Fearne ikkonferma fl-introduzzjoni ta' din il-laqa li hemm nuqqas kbir ta' infermiera hekk kif ftit huma dawk li qed jażlu l-kors tal-infermiera. Biex minflok tittieħed azzjoni biex iktar nies jiġu mħeġġa ħalli jażlu din il-professjoni, il-Gvern qed jażel leħfef triq dik li jġib il-barranin f'pajjiżna biex jaħdmu anke fl-isptarijiet tagħna. Fearne saħaq li mistennija li jaslu madwar 100 infermiera barranin f'Malta biex jaħdmu fl-istituzzjonijiet tas-saħħa. Dan fih innifsu qed ikompli jikkawża aktar problemi ta' komunikazzjoni, mhux biss mal-pazjenti, iżda anke mal-istaff Malti. Il-medja kienet mistiedna biss l-ewwel ftit minuti ta' din il-laqgħa f'Kastilja, bit-taħdiet ikomplu fil-magħluq. Mhux magħruf jekk il-kwistjoni tal-beħ tal-isptarijiet tqajmitx f'din il-laqgħa.